Il-Ministru Owen Bonnici għat jinsisti li fl-iskandlu tal-Orkestra Nazjonali għagġiċa b-mod korret għal-kem u ma' Net News li meta marret il vitma ma t għandu u għamma marx għant il pulizija F-kommenti il-Net News, Owen Bonnici jissa għal-inna li l vitma marret għandu fil-7 settembru meta ftit ilu kien qed jgħid li marret kelmu fis-6 ta' Settembru. Jiena tfajla li hija vitma tal-fasil sessuali ġiet kellimni fis-7 ta' Settembru fl-uffiċċju distretwali tiegħi. Il-Ministru tenna bosta drabi li meta marret il-vitma għandu għabat il-Kummissarju kontra il violenza abbażi tal-ġeneru Odri Ann Friġieri iżda ma marx direttament għand il li batt l-kommissarju inkarigata mill-ġlieda kontra il-violenza bazi tal-ġeneru, senjura Odrien Friġiri, battila dakil-ħin immediatament biex taħti l-assistenza kolla l dennet t-fajla sa biex t-gweta blaħjar mod dwar id drittijiet kollha li janda. Ministru Mort għand il-polizija? Jina iggwidajt li l-dinit fajla billi immedjatament u d-dema stess batt komunikazzjoni li l-kumissarju Awn u għambon niċi għal liħa il miżuri korretti Ministri, deputat isħabek, għal li kien mori għant il-polizija minnu fieħ Inti għalxix ma taħsibx li stess Jina derli li ħgħat il miżuri korretti Jien stess għant il-polizija Ovvjament, għan nimxie nimxi mal l-liġijiet u nitlob l-investigazzjoni neċessari. Ma' tħoss li inqasta l din il-vitma? Jina l din il-vitma referita għant il-kummissarja jinstess bil-miktub dakil-ħin u d-dema. U d-dema. Referita l persuna l-kummissarju inkarigata mill-ġida kontra l-gender-based violence. Kont non-oski kumma mill Vittma pero fil-qorti għalet li ħatt ma ta' kasa li għalula li kienet t-tisagġera. Jina kont non-os kieku meta ġit kellimni din it-fajla jimma melċej. ċej kif legaw bir rispet kollu intu. Mux veru, jina referejta dak il-ħin. Ma morċ għant il-polizija, maħna ħna l-legaw il-polizija, Iva jewle Għalċ xiex biex morċ il-polizija, ministri sħabek għalu l-kuni morċ minnu fiħ għant il-polizija, għant xandik differenti. Il-kamra tal-ħabariet tan il-għal daw l-axħar jemtejt il-li jem ma melċej. Il-ministru tal-kultura fl-ebdaħin ma pal-pressjoni li jtissirlu biex jarfa responsabilta politika. Responsabilta politika, Min serfa? Għana l-ġaniet, enn proċeduri għaddejien kontra s-siju, proċeduri kriminali kontra s-siju. Daw il-proċeduri għadhom mux konkluzi. Għifri, inti t li l l-proċeduri għadhom mux konkluzi, jina ma nistax nik fuq affarijiet il-liwma marbuta ma proċeduri għadhom għaddejien. Għifri, fuq dan il-punt, jina ma nistax nik Ma dwar responsabilta politika u kol ma tistax istax Le, fuq responsabilta jina fil-fema ti għagġi xħejd mod korret. il l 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 live. Biex ħarab minn dan it-tibattitu. Kweġib kollha tinwieġeb dalod ukoll, jiġifier assolutament. Ma ħasseġġ li kellek tiġi wkoll fi fuq net-Television. Ana ngħidli dik mhux kwestjoni xi tħossu ma kwestjoni li jiena, diġa' kelli programmi fuq ix nazjonali. nazzjonali, wara xhur ta' fastidju sesswali l-impjegata tal-Orkestra Nazzjonali kellha tirreżenja fil-waqt li minn abbuża u l-Kap Eżekuttiv f'Sigma Mifsud jinsabu fuq ħafna mifsut mod separat et jaffaċċja akkużi li prova jaħbi dan kollu li seħ u barra fuq libertà provizorja. Dan il-kas li seħ fl-orkestra ġabkun danna kbira anki mill-lobby tan-nisa illi appellaw biex ma jkunx hemm xi forma ta' cover-up.